Id-dibattitu dwar il-morning after pill spiċċa wkoll fost it-temi mqajma fis-sessjoni ta' gvern li jisma' mal-Prim Ministru. Filwaqt li esprima ċertu kawtela, Joseph Muscat tkellem dwar realtajiet li diġà jeżistu u ma jistgħux ikunu injorati. Spjega kif diġà hu pillola li għandha permess biex tkun fis-suq mill-Unjoni Ewropea u għalhekk importatur jista' jdaħħalha Malta mingħajr problemi. L-ewwel nett, intqalu lilna diversi affarijiet fosthom lillum il-ġurnata jkun hawn sitwazzjoni fejn persuna nflok tieħu l-morning after pill tieħu pilloli oħra li jagħmlu l-istess effett. Dik mhux ħanoqgħod niġġudika għaliex kif u x'fattax, dak mhux suppost jintuża għal dak il-għan. Imma l-iktar ħaġa li sorprenditni kienet illi qalulna isma' diġà hawn pillola illi għandha permess Ewropew, mhux permess ta' xi pajjiż, permess Ewropew, illi tista' tinbih fil-pajjiżi kollha tal-Ewropa u jekk xi ħadd jiġi biex jibda jimpurtaw Malta, aħna ma nistgħux inwaqfuh. Għax diġà hawn permess Ewropew. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif il-Gvern ikun iffaċċjat minn dibattiti kontinwi u rikonoxxa li l-aħħar 6 xhur kienu ta' sfida għalkemm finalment il-Gvern sodisfatt b'dak li wettaq. Mhux l-inqas fil-qasam tal-impjiegi, tenna li riżultati pożittivi fil-qasam tax-xogħol qed iwasslu għal inqas taxxi, iktar pensjonijiet b'saħħithom u iktar distribuzzjoni ta' ġid. Ifisser ħafna għal kull persuna. Ifisser li ma nibżonn nollu t-taxxi, ifisser li hemm bżonn nollu l-income tax, ifisser li hemm bżonn nollu l-VAT, ifisser li hemm bżonn naqtaw il-pensjonijiet, ifisser li nistgħu nagħtu żidiet lil ħaddiema, ifisser li nistgħu nżidu l-pensjonijiet, ifisser li nistgħu nagħmlu t-toroq, ifisser li nistgħu ikollna ifisser li jista' ikollna servizz tas-saħħa li ikun b'xejn u tinqed iktar aħjar fil-ħin. Komplejt il-pass li jmiss wara dawn ir-riżultati inkoraġġanti huma d-distribuzzjoni aħjar tal-ġid. Filwaqt li fisser kif il-Gvern għandu lan iħalli ġid ukoll għal ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni. U din l-iktar taffermali li għalija li l-legacy li jrid jżomm u li jħalli dan il-Gvern hija legacy li ma jridx jħalli lill gvernijiet ta' warajh djun u piżijiet. Imma jrid jħalli, u dan mhux kwestjoni ta' gvernijiet, hija kwestjoni ta' poplu, imma rrid inħalli lill-uliedi kaxxi mifqwejn bid-dejn, jien nixtieq inħalli lill-uliedi pajjiż mimli bil-ġid. F'din is-sessjoni spikkaw l-interventi mill-pubbliku b'waħda mill-mistoqsijiet kienet dwar il-problema tal-għoli tal-kiri tal-appartamenti. Bil-Prim Ministru jgħid li din hija realtà u għalhekk li l-Gvern se jinvesti f'aktar housing soċjali biex tingħata għajnuna lil dawk li ma jistgħux ilaħqu. Oħrajn kellmu dwar l-edukazzjoni. U ħadd gost ħafna nara nisma' lill-Gvern jitkellem dwar ir-riforma fl-edukazzjoni. Jiena naħdem f'dan is-settur u ta' kuljum inkun ma' tfal bi bżonnijiet speċjali u naf fiċ-ċert kemm tgħinhom li jkollhom attenzjoni individwali. B'hekk xtaqt nistaqsi din ir-riforma x'se tkun qed tfisser għall-ħajja tal-għalliema u tal-istudenti. Filwaqt li tkellem dwar id-diversi għajnuniet li qed jingħataw lit-tfal kollha fl-iskejjel, il-Prim Ministru refera twaqqif ta' bord ġdid li intervjeni f'każ li jkun hemm bżonn ta' għajnuna lit-tfal meta l-koppja tkun għaddejja minn separazzjoni. Tkellem ukoll dwar il-konsultazzjoni li għaddejja dwar il-possibilità li xi tfal jingħataw l-edukazzjoni f'darhom f'każijiet ta' eċċezzjoni. Kenna ħafna feedback fuq dil kwistjoni tal-homeschooling. Jiġifieri li tifel jew tifla jinżamm id-dar, tinżamm id-dar u tingħata l-lezzjonijiet id-dar flok tintbagħat l-iskola. L-ewwel nett din tkun l-eċċezzjoni kbira u mhux ir-regola. Imma każijiet partikolari ħafna ta' tfal illi għandhom bżonn tant attenzjoni illi bil-fors iridu jitgħallmu id-dar. Gvern li jisma' jissokta blaqgħat oħra ma' membri tal-Kabinett fejn wara l-Prim Ministru għad baqa' Ministri u Segretarji Parlamentari oħra li fil-Berġa ta' Kastilja selqgħu l-pubbliku biex jiddiskutu miegħu.